28 ta' April tal-1958 mhux sempliċement jum bħal l-oħrajn, iżda ġabra ta' avvenimenti li jmorru lura għal bosta snin. Fl-1955 il-Partit Laburista mmexxi mill-Periddu minn Kumintov rebaħ il-Gvern u l-proposta tiegħu għal Malta ġdida kienet jew integration inkella self-determination. Bl-integration il-Periddu minn Kumintov rid li ċ-ċittadini Maltin ikunu stmati daqs l-Ingliżi f'kollox u għalhekk beda jitlob il-garanziji soċjali mingħand il-Gvern Ingliż. Iżda l-Ingliżi mhux talli kaxkru saqajhom talli saħansitra bdew jeddu bis-sensi wkoll. Għal-Mintov dan ma kienx aċċettabbli u fit-30 ta' Diċembru tal-1957 il-Parlament Malti tlaqqa b'urġenza u qabel fuq il-Break with Britain Resolution. Id-diskussjonijiet ta' wara ma waslu għal-imkienu meta il-Gvern Ingliż beda jeddet li jkeċċ il-ħaddiema minn mat-tarzna, Mintov għamel din id-dikjarazzjoni. Sija tal-prova waslet. Il-poplu Malti li fl-modi tant iġġielet battalji ta' ħaddieħor issa wasal biex juri lid-dinja jekk veru kibirx u sar nazzjon. Biex ikun irrispettat minn popli oħra, irid juri li hu lest biex il-battalji għad-drittijiet tiegħu jiġġielidhom b'aktar qilla, b'sagrifiċċji akbar u brieda aktar soda milli fl-modi kien iġġieled il-gwerer ta' ħaddieħor. Qudiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna, jistħuna uliedna u ulid uliedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti irid bil-fatti juri li Malta għalina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Gvern Laburista tal-Periddu minn Kumintov ir-reżenja fil-21 ta' April tal-1958. Wara r-reżenja ta' Gvern Laburista George Burch Olivier ma ċċettax illi jifforma gvern. Mal-pajjiż bit-tiżdied it-tensjoni, il-Gvernatur projbixxa l-meetings u d-dimostrazzjonijiet fil-Florjana, ħaddiema li kienu qed jipprotestaw il-belt sfaw attakkati mill-pulizija. Dan kollu wassal biex fit-28 ta' April tal-1958 il-General Workers Union tordna strajk ġenerali. Dik il-ġurnata qattajta niġri l-Gżira. Li ġara dikinhar in-nies kienet iddejdet. Kien hemm it-teddida tad-Dockyard. Il-pulizija dikinhar għamlu żgbar kbir għax ħasbu li l-Union ma kienitx organizzata u l-partit mentri kienu organizzati ħafna. Sakemm il-pulizija mfirxet ma' Malta ħanajdaw għax hawn ġew tard il-Gżira. Tista' tgħid kważi kullhom kien fidej il-pickets, fidej l-Union. Jiġifieri l-istrajk kien qed jirnexxi 100%. As-sunset Malta kienet fidej il-Partit Laburista u l-Union. Ma nix ngħid li jiena ma bżajtx għax ta' 11-il sena. Daqsxejn tensjoni jkollok, u mbagħad tara l-ommok titpiddar u kull 6 minuti jew 3 tara fejn jien, tibatni biex nara fejn hu missieri, insomma,
U mor għajdlu għax l-estate l-ikel, forsi jitla l-għawnek, u għaddiju, kien ix-xat ħdej il-bridge. Jena lija, dikinar kienet ġurnata, suċċess kbir, u kien miraklu li ma ġarax li weġġaw nies ħafna daqs kemm weġġaw fil-1919, meta sparaw fuq in-nies, fimt, imma il-poplu rrid juri li hu gvern wieħed kellu, gvern Malti, l-integration ma nirxitx u rrid li jkun independent. Dan huwa Nenu Buħaġar wieħed minn dawk li ħadu sem fil-protesti ta' dakinhar. Fl-4 ta' filgħodu niftakar illi morna jiena u ċertu Mario Grima għadu ħajsallu. U għadna ħdej il-bridge, għax jiena kont naħdem id-dokkjart. Jiena u Pickett, għax konna Picketts, x'għandna membri fil-General Union kont dak iż-żmien. Kon il-Union ħatret membri tagħha stess. Kon nsejħulhom Picketts u kellna faxxa bajta biex narfu li aħna Picketts. Jirrakkonta l-esperjenza tiegħu. Mela wara ftit jgħaddi motur, surġent tal-Pulizija, ta' surġent tal-Armi Ingliż. Għamlu l-sinjal biex għamlu l-sinjal, ejwa. U da baqaddej, u kif meta għamlu l-sinjal biex prova żamm il-brejk. U skidja, u baqa sejjer imkaxkarazza u jajjat għawċ. Nisbaħħad ben bid-delajta li ħajjat miskin. U mar taħt bankina ma naħat tal-ħajt fehem il-bini tal-nies. U l-motur mar in-naħa l-oħra. U daqqa waħda ħannar bil-mod maħħax vampa. Sadattant għamil il-student tal-Pulizija. Beda jfarfar zaqqu il-ħwejjex li kellu. U ħares li il-motor jara jaqbad u kif rajtu sejmur għalih biex għatlu leave it away, get away from there, leave it away, leave it away. Għax jena għattek kemurem jinħara għax kemm mim li zejt, jena ma miex dal konsegwenza li jmutu n-nies. L-istrajk kien suċċess iżda l-għada l-Gvern Ingliż beda jarresta lid-dimostranti laburisti. L-arresti saru bil-korp tal-Pulizija. Fl-ewwel 4 ijiem kienu arrestati irġiel minn Raħal il-Ġdid, Bormla, il-Belt u l-Gżira fost l-oħrajn. Kordin, il-ħabsa Kordin. Kadomt sa 20 ġurnata, imma xi darbtej ħaduni l-qorti. U niftakar il-President Anton Buttigieg kien avukat u Giuseppe Cassar kienu iż-żewġ avukati li qed jiddefenduna. Insomma, jiena weħilt 40 ġurnata u Missir Tuse weħel 50. Dr. Alfred Sant fil-ktib tiegħu 28 ta' April 1958 il-ħobs u l-ħelsin jgħid li b'kollox ġew arrestati 100 persuna b'età medja tagħhom tkun ta' 25 sena. L-iżgħar wieħed arrestat kien Edgar Falzon ta' 13-il sena u ngħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 30 lira kif ukoll kundizzjoni li mutat dik li ma tħallihx joħroġ mid-dar għajra l-iskola. L-arresti saru fuq żewġ tipi ta' akkuża, ewlien infosthom storbju, vjolenza u teddid lil dawk il-ħaddiema li xtaqu jaħdmu. Fost dawk mibgħu tal-ħabs kien hemm l-eks Ministri Agata Barbara, dak iż-żmien kellha 33 sena, u Bertu Hisler ta' 41 sena.
il-lider quddiem il-Maġistrat Guder marit li jibes kot tax-xitwa.